Fl-Isptar Mater Dei hemm stennija li jiżdiedu l-pazjenti li fil-ġimgħat li ġejjin jiġu rikoverati minħabba l-istaġun tal-influenza. Da qalu l-Ministru tas-Saħħa f'konferenza tal-aħbarijiet. Il-Ministru Chris Fearn appella biex in-nies jieħdu t-tilqima kontra l-influenza u qal li din tilqima li tolqot anke l-H3N2 li huwa l-aktar strain li mistenni jkun predominanti. It-tilqim li hu mingħajr ħlas se jibda jingħata mis-17 ta' Ottubru li ġej. Għat-tfal hemm ukoll possibilità li tingħata t-tilqima f'forma ta' spray. Il-Professur Charmaine Gauci minnaħa tagħha qalet li l-vaċċin tal-influenza hu essenzjali għal ħaddiema fil-qasam tas-saħħa, għat-tfal, għall-anzjani u anke għan-nisa tqal. Il-fuq minn 60 sena esperjenza bil-vaccines tal-influenza u nafu li hija vaccine li hija safe ta' kwalità tajba u li hija għandha high efficacy. Kif ukoll il-vaccines li huma qegħdin jiġu żviluppati u ġew żviluppati għal COVID l-istess dawk għandhom issa l-full marketing authorization mill-European Medicines Agency u dawn huma jkunu qegħdin jevalwaw l-istudji kollha li jkunu qegħdin jippreżentaw il-kumpaniji imma barra l-istudji sa esperjenza twila wkoll bil-COVID vaccines diġà u allura nkun nafu iktar fuqhom. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet Chris Fearn qal li l-COVID m'għadux pandemija imma saret sitwazzjoni endemika. Id-Deputat Prim Ministru sqar li l-COVID se tibqa' magħna u jidher li se jkun staġjonali u se jkun hemm xi żidiet fil-każijiet għalkemm m'hemm bżonn miżuri ta' mitigazzjoni. Il-Ministru tas-Saħħa insista li t-tilqima tal-COVID irrakkomandata li tittieħed darba fis-sena. It-tilqima ġdida kontra l-Omicron se tingħata fl-istess waqt li tkun qed tiġi offruta tilqima kontra l-influenza, dan ukoll isir mingħajr ħlas. Iż-żewġ vaċċini se jingħataw separatament u mhux f'waħda u allura se jingħataw tilqima f'kull id.